X'tip ta' fidi jistenna minna l-mulej mod speċjali meta affaċċjati ma' kuntrarju u provi? Meta tara li kellek xi falliment f'ħajtek għax l-affarijiet ma jkunux marru kif xtaqt, ma tistax ma tħossokx id-disappuntat? Fl-inċident li kellhom id-dixxipli ta' Ġesu fir-rakkont tal-Evanġelju tal-lum, naraw li ma rnexxilhomx ifejqu tifel b'mar tal-qamar. Ir-rispons li jagħtihom Ġesu jidher iebes, imma fir-realtà huwa mimli bl-imħabba u l-modrija. Nerġgħu naraw għal darb'oħra li Ġesu jiġbed l-attenzjoni tad-dixxipli dwar in-nuqqas ta' fidi tagħhom biex jgħinu lil dan it-tifel u l-missieru. Ġesu b'kelma waħda ikeċċi l-ispirtu ħażin mit-tifel u jikkmandah biex ma jerġax jaħkmu aktar. Ġesu jgħid lid-dixxipli li huma setgħu iċaqalqu l-muntanji li kieku kellhom il-fidi falla. L-espressjoni iċċaqlaq il-muntanji għallut kienet tfisser tneħħi id-diffikultajiet. Jekk aħna nitolbu b'fidi u b'ċertezza li ser naqalgħu dak li nkunu qegħdin nitolbu, Alla jagħtina dak li nkunu neħtieġu biex nirbħu fuq id-diffikultajiet u l-ostakli. Meta inti taffaċċja provi u diżappunti, kif taġixxi? Twieġeb bil-fidi u l-fiduċja f'Ġesu? Mulej Ġesu, għenni fuq nuqqas ta' fidi tiegħi, kabbar il-fidi u l-fiduċja tiegħi fil-qawwa tiegħek li ssalvani. Għatini li nkun konfidenti u perseveranti mod speċjali fit-talb tiegħi quddiemek, u għenni nwassal l-imħabba u l-verità tiegħek li tfejjaq għand dawk li inti tlaqqani magħhom. Amen.